L-esperti tal-Kumpanija Nazzjonali ERIB qalu li qatt ma ltaqgħu ma' każ fejn f'bini pubbliku l-istrutturi jkunu dgħajfa bħalma huma f'partijiet ta' Mater Dei. Iżda deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg ma tantx tidher imħassba u ħarġet bi spjegazzjoni għal dan. Skonti l-esperti qatt ma ltaqgħu ma' każ bħal ta' Mater Dei għax iż-żrar ta' Malta mhux l-istess bħal tal-Ingilterra. Buttigieg qalet dan meta kienet mitluba tgħid jekk tħassibix id-dikjerazzjoni tal-esperti tal-ERIB. Ma tinkwetakx ma dikjerazzjoni bħal din. Ngħidlek xi ħaġa, Sinjorina. Malta nużaw żrara li hija radba ħafna. L-Ingilterra jużaw flint u jużaw river pebbles biex jagħmlu konkos tagħhom. Iżda meta ppreżenta r-rapport tiegħu Andre Harrison, id-direttur tal-kumpanija magħrufa mad-dinja, għamilha ċara li f'bini pubbliku l-konkrit irid ikollu saħħa ta' grad C30. Fl-emerġenza huwa ta' grad C18 u dawn in-numri ma jinbidlu skont il-pajjiż li tkun fih. U fil-waqt li jippruvaw nislu dubbi dwar ir-rapport tal-esperti, il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista qed ikomplu jattakkaw l-inkjesta tal-imħallef Filip Xiberras. B'reazzjoni għal dan il-Ministeru tal-Enerġija u s-Saħħa qal li l-Oppożizzjoni tinsab f'paniku biex ma toħroġ il-verità. Il-Gvern għalhekk staqsa x'trid taħbi l-Oppożizzjoni.